Tkompli tidher aktar evidenti l-qasma li hemm fih dan il-Partit tal-Labor wara illi ikkollassa id-distakk elettorali ta' nhar is-Sibt u jekk kien hemm xi dubju dwar il-ġlied intern fost il-Laburisti, issa dan il-fatt jista' jiġi konfermat b'mod mill-aktar evidenti. Wara r-riżenja ta' deputat mexxej tal-Labor Daniel Mikallef issa l-kanuni bdew iduru kontra l-kap eżekuttiv u deputat Laburista Randolph De Battista. Kien l-esponent Laburista Neville Gaffa fost oħrajn illi indirizza lil De Battista fuq Facebook fejn iddeskrivih bħala wieħed illi għal grazzja tal-Alla qatt ma kiel kirxa miegħu u nsissa illi jkun wkoll bħala l-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista illi jerfa' responsabbiltà politika llum qabel għada. Neville Gaffa sostna li kienet jistenna li hu ikun minn tal-ewwel illi jirriżenja wara r-riżultati li kiseb il-Labor ta' qabela jumejn ilu wara għajta qawwija biex il-poplu jagħtih mandat sod. Is-sostenitur ta' Joseph Muscat insinwa li De Battista la il-bibien tal-partit lil diversi attivisti laburisti għax kienu leali lejn it-tmexxija tal-eks mexxej Laburista u attakkaħ illi warrab lil numru ta' persuni li kienu diġà attivi fil-Labor waqt illi hu kien għadu bil-ħarqa u l-gażaża. Dan fil-waqt illi jafsu biex jagħmel apoloġija wara illi l-Labor sofra emoraġija ta' voti u staqsih fejn sparixxa. Intant, fil-kummenti, bosta attakkaw lil De Battista u l-partner tiegħu Cyrus Engerer bħala opportunisti u li mhumiex laburisti. Oħrajn qalu illi Randolph De Battista mhux parti mill-partit tagħhom u li hu Ġuda. Dawn fil-waqt illi uħud qalu illi wara De Battista trid warrab ukoll il-President Ramona Attard għax saħqu illi għamlet ħsara lill-partit. Finalment kien hemm min saħansitra qal illi Randolph De Battista kien wieħed mill-iżbalji ta' Roberta Bela.